Għalija din li aktar fortizza importanti li għandna f'pajjiżna, hija l-eqdem fortizza. Hija fortizza li kienet diġà teżisti meta ġew l-ordni tal-kavallieri ġewwa Malta. Nafu li hawn ukoll fortizza ikona, jiġifieri kull min jiġi l-Port il-Kbir, kull min jimur baraka ta' fuq u jħares il-Port il-Kbir jara din il-fortizza Sant'Angelo daqshekk majestuża. Irnexxielna b'suċċess napplikaw għal fondi Ewropej 13,400,000 biex nagħmlu restawr tal-fuq minn 13,000 metru kwadru ta' spazji li jinsabu hawnhekk. L-iskop ewlieni huwa li l-forti jiġi restawrat illi allura jarġieħu dinjità tiegħu. Apparti hekk ovvjament li jinbidel f'esperjenza kulturali mhux biss jiġifieri esperjenza ta' skoli jew xi ħaġa, ma esperjenza li l-viżituri steġi hawnhekk japprezza l-post, jifhem il-post, jinduna kemm importanti u kemm kien importanti fl-istorja tagħna bħala poplu, fl-istess ħin ukoll ikun hawn faċilità biex wieħed anke tkun qed tapprezza u anke tifhem mhux biss il-Forti Sant'Angelo ma l-kuntest li nsab